Il-lejla tajba din hija l-ħames taħdita ta' din is-sena akkademika tal-proġetti Tradizzjoni Orali tad-Dipartiment tal-Malti li hu finanzjat mill-Fondi ta' Riċerka tal-Università ta' Malta bl-appoġġ ta' Klabb Kotba Malti. Illum għandna magħna lil Vincent Gallia. Matul iż-żmien Vincent ara fjaqqat l-imħabba lejn l-Insil Malti u dak kollu li hu Malti mad-delizzju tal-armar tal-Knejjes u għalhekk jagħmel ħafna xogħol ta' riċerka fuq diversi aspetti tal-folklor reliġjuż. Ilu 30 sena fil-Kumitat tal-Għaqda Dilettanti Mudelli ta' Knejjes u issa ilu 10 snin President tal-Għaqda u għalhekk jikkontribwixxi wkoll b'diversi artikli ta' natura folkloristika u reliġjuża fil-perjodiku li toħroġ l-istess għaqda kull xahrin. It-taħdita tal-lum hija dwar it-tradizzjonijiet tal-miliet u għalhekk se tiffoka fuq l-ismijiet ta' tradizzjonijiet reliġjużi u soċjali li għalkemm mhux kollha huma tradizzjonijiet lokali flimkien jagħmlu l-miliet Malti differenti minn ta' pajjiżi oħra. Grazzi ħafna, inħalli f'idejk Vincent. Il-miliet Malti, liturġija u tradizzjonijiet. Issa meta ngħidu liturġija, jiġifieri it-talb uffiċjali tal-Knisja. U fil-liturġija żmien il-miliet jibda preċiżament dak li ngħidulu l-ewwel għasar tal-miliet. Jiġifieri meta lejliet il-miliet jitkanta it-talb ta' filgħaxija. U anke issir il-quddiesa imsejħa tal-Vġili. Vġili ġifieri lejliet il-miliet, il-Viġilja, lejliet. U mbagħad tagħlaq bil-festa tal-Mammudija tal-Mulej li din tkun iċċelebrata fis-6 ta' Jannar. Il-kulur liturġiku ta' dan iż-żmien huwa l-abjad u jfakkarna fil-ferħ li ġab Kristu meta ġie fid-dinja. L-ewwel 8 ijiem ta' wara l-miliet jissejħu l-ottava tal-miliet u matulhom tissokta dik li ngħidula s-solennità tal-miliet. Eluq it-8 ijiem minn jum il-miliet Voldirinar l-ewwel tas-sena. Fl-antik kienet ukoll tissejjaħ l-Istrina. Il-Knisja tiċċelebra il-festa ta' Marija Omm Alla. Din għall-festa tfakkarna fl-ewwel Domma Marjana. Jiġifieri meta f'konċilju ġie definit li l-Madonna hija Omm Alla. Imbagħad matul l-ottava ġifieri matul it-8 ijiem bej il-miliet u l-ewwel tas-sena jiġu ċċelebrati l-festi ta' San Stiefnu, l-ewwel martri tal-Knisja, imsejjaħ proto-martri, San Ġwan l-Evanġelista, l-unika apostlu li maħax il-martirju, u tal-Qaddisin Innoċenti li nqatlu minn Erodi. Fil-ħadd fost l-ottava niċċelebraw il-festa tal-Familja Mqazza. Imbagħad fit-3 ta' Jannar niċċelebraw il-festa tal-Isem ta' Ġesu li ta' min jgħid tradizzjonalment ix-xahar ta' Jannar kollu kien jissejjaħ ix-xahar tal-Isem ta' Ġesu. Infatti, sa ftit snin ilu kien joħroġ il-Pronostiku Malti mid-ditta ta' Giovanni Muscat u dan kull xahar kien ikollu xi titlu marbut miegħu u Jannar kien proprju jissejjaħ hekk, ix-xahar tal-Isem ta' Ġesu. F'pajjiżna mbagħad niċċelebraw l-Epifanija. Din tkun iċċelebrata ħadd fuq l-ewwel tas-sena. Kif għedna żmien il-miliet jagħlaq bil-festa tal-Mammudija tal-Mulej. Madankollu f'xi postijiet daħlet id-drawwa li l-presepju u xi tiżjien ieħor jinżamm iktar sal-festa tal-Gandlora, jiġifieri l-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju eluq l-40 jum mit-twelid. Din tkun iċċelebrata fit-2 ta' Frar. Issa ta' min jgħid li fl-antik il-bambin fil-Knisja kien jinbidel u ma kienx jibqa' l-istess wieħed. F'nofs il-lejl kien jitpoġġa il-bambin mindut. Fl-antik x'aktarx kien ikun bambin tax-xema, tal-injam jew tal-kartapesta. Imbagħad għall-festa tat-Trerè kien jitpoġġa bambin bil-qiegħda x'aktarx fuq xi tron sabiħ u liebes il-bies sabiħ irrakkmat jew inkella bil-wieqfa.
Dan minħabba li skont l-Iskrittura meta l-Maġi żaru lil Ġesu u kellu madwar 2 snin, allura kien jisflaħ joqob bil-qiegħda jew bil-wieqfa. Ta' min jgħid ukoll li għall-festa tal-Innoċenti il-bambin kien jitatta b'velu aħmar għax kienu jemnu li Erodi jekk jattatti l-bambin velu aħmar ma jkunx jista' jarah meta ġie biex joqtol lit-trabi taħt is-2. Għalkemm liturġikament żmien il-milied kif għadna jiftaħ lejliet il-milied, aħna l-Maltin niftħu dan iż-żmien bin-novena li tibda fil-15 ta' Diċembru fil-għaxija. L-ewwel novena tal-milied kienet saret fil-Knisja Parrokkjali ta' San Domin kull Belt u tmur lura għal nofs is-seklu 17. Fil-bidu n-novena kienu jiċċelebrawha bid-daqq tal-orgni u xi prietki, imma ma' żmien ħadet forma stabbilita. Ċelebrazzjoni tan-novena fil-għaxija kienet tinkludi l-kant tal-innu tradizzjonali O Ġesu ħelwa tarbija, miktub minn Ġużi Mallija. Kienet titkanta l-kurunella tal-milied u fl-aħħar kienet tindaq il-famuża pastorale tas-Surmast Emanuele Gallia. Wara kienet tingħata l-barka sagramentali, wara li jkun tkanta tanto mergo b'ton pastorali. Ġieli wkoll kienet titkanta dik li msejħa il-litanija Lawretanja, jiġifieri il-litanija tal-Madonna tal-Loreto, il-litanija li ngħidu wara r-Rużarju. Din għax fin-novena l-Verġni Marija kienet tingħata kull ġieħ, anke r-relikwa tagħha fuq l-artal kienu jarmaw. Ta' issa ta' min jgħid li għandna żewġ kurunelli, jiġifieri talbiet antiki, forma ta' poeżiji jew aħjar forma ta' taqbiliet, li waħda kienet titkanta b'ton pastorali u l-oħra kienet tingħat. Dik li kienet tingħat kienet bħal tifħil lill-Verġni Marija u kienet tibda hekk: sabiħa l-Verġni Marija, sabiħa l-Purità, bukketta u artuġilji, tempju tas-Santisma Trinità. Issa dik li kienet titkanta oriġinarjament kienet titkanta fl-ottava tal-milied, però ma' żmien bdiet titkanta anke fin-novena, jiġifieri fid-9 tijiem ta' tħejjija għall-milied. Filgħodu mbagħad kienet titqaddes il-Qudiesa Kantata u ġeneralment kienet tintuża l-hekk imsejħa il-Qudiesa tal-Anġli. Ma ninsewx li dak iż-żmien il-quddies kien lett kuljum u fih ma kienx isir kant għax ma kienx hemm parteċipazzjoni tal-poplu fil-quddiesa. Allura meta kien ikollok il-quddies kantat, kienu kantaw dawk li ngħidulhom il-partijiet, jiġifieri il-kirje, il-glorja, dak li ngħidulu is-sanctus, jiġifieri il-qaddis, u l-Agnus Dei, il-ħaruf talla. Meta ir-rubriki jippermettu, kien jitkanta wkoll il-kredu, jiġifieri meta l-liturġija titlob hekk. Issa għan-novena kellek armar speċifiku, jiġifieri l-armar tan-novena kien differenti minn dak tas-soltu jew dak tal-milied. Fosthom kien hemm 9 lampiri li kienu jixelu wieħed f'kull ġurnata b'mod li għall-milied kont issibhom mixawla kollha f'daqqa, jiġifieri 9. Dawn kienu jiddendlu ma' dik li kienet tissejjaħ brimba, jiġifieri kienet tkun bħal oġġett tal-ħadid bit-tmiem friej li kien jitwaħħal mal-kantina tal-lampir il-kbir tan-nofs tal-Knisja biex miegħu jitwaħħlu mbagħad 8 lampiri oħra u l-lampir tan-nofs b'kollox ikunu 9. Issa kif għadna liturġikament żmien il-milied jiftaħ lejliet il-milied, allura dakinhar fil-għaxija issir il-purċissjoni biex ngħidu hekk tal-milied. Imma dan wara li jkun tkanta l-għasar mis-saċerdoti li jkunu libsin dik li tissejjaħ kappa u wara kienet tingħata il-barka sagramentali. Kif għadna fil-bidu tal-Qudiesa Solenni li fl-antik jew sa ftit żmien ilu kienet issir biss f'nofs il-lejl, fil-bidu tagħha kienet issir il-purċissjoni bil-bambin
u dan kien jitqiegħed f'xi post ċentrali f'xi naħa tal-Presbiterju. Drawwa oħra marbuta ma' dil quddiesa hija dik tal-pritka tat-tifel. Din għamilha għall-ewwel darba ċertu George Sapiano fl-1883 fil-Knisja ta' Ħalluqa. Wara xi snin ċertu Giuseppe Carabez għamilha fil-Furjana u mbagħad bdiet tixteret mal-knejjes kollha. Ta' min jgħid li llum il-pritka ssir qabel qudiesa ta' nofs il-lejl u mhux f'nofs il-qudiesa. Illum naraw ukoll tfal bniet jagħmlu din il-pritka, forsi prova tal-emanċipazzjoni tal-mara mhux biss fis-soċjetà iżda anke fil-liturġija. Issa ta' min jgħid li dari ma kinux jitkantaw għanjiet tal-miliet waqt il-quddies, għax il-quddies kien mingħajr is-sem attiv tal-fidili. Allura qabel quddiesa ġieli kienu jkantaw xi ftit għanjiet minn xi kor. Illum forsi narawha ftit stramba, imma min jaf kemm tenuri u baxxi kantaw ninniela tibki iżjed b'dik il-vuċi maskili tagħhom. Din l-għanja kienet nistgħu ngħidu l-ewwel għanja tal-miliet bil-sienna. Naturalment l-oħrajn żviluppaw matul l-aħħar 70 sena u ħafna minnhom huma traduzzjonijiet ta' għanjiet barranin, bħal manna traduzzjoni ta' Olejl ta' Skiet ta' Albert Cassola, oħrajn kitbu oriġinali bħal Flejl ta' Xitwa ta' Dun Franz Camilleri li kitiba fuq melodija Ingliża, jew isma' l-għanja tal-miliet li kitbuha żewġ qassisin, il-kitba tagħha Dunkarm Kallejja u l-mużika Dunkarm Xerri. Insemmu wkoll l-Allelujja twilet il-Messija li kiteb il-kliem tagħha Oliver Friġġieri għall-mużika ta' Patri Albert Borch. Matul ix-xahar ta' Diċembru u fl-ewwel jiem ta' Jannar f'ħafna knejjes parrokjali u knejjes oħra isiru dawk li msejħa koranturi. Din id-devozzjoni hija għamla ta' adorazzjoni solenni lil Ġesu sagramentat b'tifkira tal-40 siegħa li jagħmel fil-qabar qabel mar-xoxta. Oriġinarjament kien San Gejtanu li introduċa l-koranturi fi żmien li msejħa Kontroriforma biex jenfasizza l-adorazzjoni ta' Ġesu sagramentat. Dan minħabba li l-Protestanti, speċjalment il-Luterani u l-Kalvinisti, kienu ħadwa kontra l-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija u allura il-Konċilju ta' Trentu u d-dokumenti tiegħu enfasizzaw il-qima lejn l-Ewkaristija. Lan tagħhom fil-bidu kien li ssir xi tpatti għaxir għadnu bit tal-bnedmin. Ġieli saru biex tinqala l-paċi fi żmien ta' gwerra, biex titbiegħed minn fuqna xi fraġel, bħal ngħidu aħna l-pesta. F'pajjiżna l-isfijiet kemm il-darba ordnaw biex fil-parroċċi jsiru l-koranturi biex alla l-imbierek ibedna minn xi gwaj. Mal-mixja ta' żmien, il-koranturi saru funzjonijiet annwali fi ġranet fissi, jiġifieri jiġu ċċelebrati fi ġranet fissi matul is-sena. Ftit ftit tista' tgħid li daħlu fil-parroċċi kollha. Issa dawn il-koranturi ħafna drabi ġew stabbiliti għal żmien tal-miliet biex juru li Ġesu mhux biss twieled għalina imma baqa' magħna fis-sagrament tal-Ewkaristija. Kienu jinfirxu fuq 3 ijiem. Fil-belt kien hemm il-bidu tagħhom għand il-Patrijiet Karmelitani nhar il-miliet u jagħlqu fit-28 ta' Diċembru. Kienu jkomplu fil-Knisja ta' Ġiesu, u mbagħad fil-Parroċċja ta' San Dominku, u mbagħad fil-Kolleġġjata ta' San Pawl u jagħlqu fis-6 ta' Jannar. Jiġifieri dak iż-żmien kienet il-festa ta' Trerè. Għall-koranturi fuq l-Art tal-Maġġur tintrama l-ġilandra biex fiha jiġi espost Ġesu sagramentat fl-isfera. L-artal mhux biss kien jintrama b'gandlier mill-isbaħ fl-ewwel xkaffa msejħa l-prima u fis-sekonda, iżda kienet tiġdid xkaffa oħra fuq il-mensola, jiġifieri fuq il-parti li tkun mottija bidvalji l-bojot. U din kienet tissejjaħ it-terza. F'xi postijiet kienu jarmaw anke l-kwarta, jiġifieri set gandlieri iktar baxxi biex xema fihom. Barra minn hekk, bejn il-gandlieri l-kbar kienu jintramaw gandlieri oħrajn imsejħa kontri biex bekk l-artal kien ikun fih aktar minn 40 xema. L-artal kien ikun fih dera li tpaxxik. Barra minn hekk, il-knejjes kienu jkunu armati bid-damask, l-inef u tiżjien ieħor.
Il-funzjonijiet kienu jinkludu dik li tissejjaħ il-quddiesa kantata bil-fervorin kuljum matul it-3 ijiem u anke diversi qudies baxx. Qudies baxx jiġifieri qudies mingħajr kant, għax kif ġiġa semmejna sa 50 sena ilu il-quddies ma kienx ikollu kant, il-quddies speċjalment ta' kuljum. Matul it-3 ijiem kien jitkanta l-għasar ħafna drabi b'mużika mill-isbaħ. Għal kant tal-għasar is-saċerdoti kienu jibqgħu bil-wieqfa libsin il-kappa wiċċhom lejn is-Santissimu Sagrament. Naturalment l-aħħar ġurnata kienet tkun l-aktar waħda solenni. Filgħodu kienet titqaddes quddiesa kantata b'mużika miktuba apposta. Fil-għaxija mbagħad kien jitkanta l-għasar, isir paniġġierku u wara purċissjoni qasira bis-sagrament madwar il-kwartier tal-Knisja. Fl-għeluq qabel il-barka sagramentali kien jitkanta t-tedew b'rat ta' ħajr ta' dawn it-3 ijiem ta' adorazzjoni. F'ħafna każi l-koranturi kien ikollhom fundazzjoni jgħidula marbuta magħhom, jiġifieri somma flus imħollija biex mill-imax jinfdew l-ispejjeż. B'hekk kien ikun hemm garanzija li dawn jibqgħu jsiru u ma jkunux ta' piż finanzjarju. Għalhekk matul dawn il-jiem kien anke jsir talb għall-fundatur tal-legat. Meta l-fundatur kien ikun għadu ħaj, kienu jarmawlu l-pultruni taħt il-presbiterju bil-ġenokjatur motti bl-istrat ngħidulu, jiġifieri bil-faldrappa ħadra. Fil-kneħes parrokjali matul il-koranturi kienu joħdu sem attiv il-fratelli tas-Santissimu Sagrament li mhux biss kienu jakkumpanjaw fil-purċissjoni u joħdu sem fil-funzjonijiet, iżda kienu jitqasmu biex matul l-adorazzjoni kollha ikun hemm ammont ta' fratelli li bsin il-kunfratija quddiem Ġesu espost, jiġifieri meta Ġesu ikun fil-ġilandra ġol l-isfera. Naturalment, għalkemm illum daw il-koranturi għadhom isiru f'diversi knejjes, l-adorazzjoni ħafna drabi m'għadix tkun 40 siegħa u l-quddies kantat ħafna drabi ġie limitata l-aħħar ġurnata. Barra minn hekk f'ħafna każi tnaqqas l-armar u b'hekk il-koranturi tilfu ħafna mis-solennità li kellhom. Il-presepju. It-tradizzjoni tal-presepju kif ħafna jafu ta' spinta l-qudiem San Franġisk meta fl-1223 ġabar xi bdiewa u rajja fuq l-Olja ta' Greċċju u bil-permess tal-Pap Onorju III għamel l-ewwel presepju ħaj. B'dan il-mod San Franġisk anqal l-imħabba ta' kulħadd lejn il-presepju ta' Greċċju. F'Malta nafu li l-presepju kien diġà jeżisti fil-bidu tas-seklu 17. Fost presepji oħra ta' dik l-epoka jissemmew dawk tad-Dominikani u tal-Agostinjani fir-Rabat Malta u tal-Kabuċċini fir-Rabat Għawdex. Anke fil-Monasteru ta' San Pietru fl-Imdina tas-Sorijiet Benedittini kien hemm presepju antik ħafna. Fil-Monasteru ta' Santa Katarina l-Belt wieħed isib presepju tal-aħħar ta' seklu 19. L-ewwel presepju mekkanizzat, jiġifieri li fih hemm xi affarijiet mekkaniċi jaħdmu bħal xi ilma jitla pereżempju xi mitħna ddur, kien der fil-Gżejjer tagħna imur lura għal aktar minn 120 sena u kien ta' ċertu muskat fenek minn ħal-qormi. Kien xi ħaġa speċjali għal dak iż-żmien, kien wieħed mill-isbaħ presepji ta' pajjiżna wkoll u kienu żaruh kemm il-gvernatur ta' dak iż-żmien Mansfield Clark u anke l-Arċisqof Pietro Paċ. Wara t-tieni gwerra mbagħad beda jintrama il-presepju tas-Sorijiet ta' Ġesu Nazzarenu fiż-Żejtun. Dan il-presepju kien ippjanah l-Isqof Emanuel Gallia u għalkemm iċ-ċentru tiegħu hemm it-twelid ta' Ġesu Bambin, mad-dawra għandu diversi episodji li għandhom x'jaqsmu mal-inkarnazzjoni u l-infanzja ġifieri t-tfulija tal-Messija. Fost dawn ta' min isemmi il-5 misterji tar-Rużarju tal-Ferħ jew kif kienu jgħidulhom qabel tal-Gawdjus, voldieri it-tħabbira tal-Anġlu, il-viżitazzjoni, il-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju u s-sejba tiegħu wara 3 ijiem fit-Tempju. Ta' min jgħid
li l-presepju tipikament Malti oriġinarjament kien jinħadem bl-ixkejjer kannella u bil-kolla ta' tqiq. Iżda dan kien idewwet faċilment u għalhekk bdiet tintuża il-kolla tal-mastrudaxxa, dik li tkun boċċi kannella u titpoġġa fuq in-nar biex iddub. Din ġieli kienet tissaħħan b'mod li ngħidulu banju Marija, jiġifieri il-borma tal-boċċi kannella kienet titpoġġa ġo borma oħra bil-misħun. Dan it-tip ta' presepju flimkien ma' dak tal-ġebel rustiku nistgħu ngħidu li kienu l-mod kif kien jinħadmu l-presepji sa 40 sen ilu, meta mbagħad bdew jinħadmu l-presepji bil-ġeblow u l-karti msejħa popolarment bħala tat-tixjus. Ta' min jgħid li l-presepju tal-ġebel rustiku popolarment kien jissejjaħ tal-gagazza, imma fil-verità gagazza hija dik li kien jifdal meta jinħaraq il-faħam u għalhekk il-gagazza ma kienx faċli tinstab meta l-użu tal-faħam kien spiċċa kollox. Tajjeb li wieħed jgħid li l-presepju tipikament Malti ikollu aċċessorji tipiċi tagħna bħal mitħna, is-sinja, il-forn u xi drabi anke xi luzzu. Mhux ta' min iħalli barra lil xi pasturi partikolari u tradizzjonali tagħna l-Maltin, bħal rieqed li ma tax każ it-twelid ta' Ġesu imma baqa' għaddej bir-raqda tiegħu. L-għaġeb li baqa' jistaġeb b'din il-ġrajja u x-xabbatur li rid jara sewwa x'kienet jiġru. Insemmu wkoll, pereżempju, ix-xriek jew iż-żewġ għannejja mixjin flimkien u anke l-għama immexxi mit-tifel li mar jara lil Ġesu bl-għajnejn tal-fidi. Fl-antik il-pasturi kienu jkunu oriġinarjament tax-xema, imma dawn ftit baqa' minnhom għax bisħana kienu jinkisru faċilment jew anke jitgħawġu. Eventwalment bdiet id-drawwa li jsiru tat-tafal jew tal-ġibs kif ilhom jagħmlu għal ħafna snin is-soċi tal-mużew. Ta' min jgħid li xi drabi għalkemm il-pasturi kienu jkunu tat-tafal, il-bambin u n-naċ kienu jkunu tax-xema. Fis-snin 80 tas-seklu ieħor bdew isiru popolari l-pasturi kummerċjali tal-plastik. Illum wieħed isib jixxi pasturi sbieħ manifatturati barra minn pajjiżna minn diversi materjali. Drawwa oħra li daħlet hi dik li d-dilettanti jordnaw pasturi man xi artist lokali, għalkemm dawn ikunu ġeneralment ta' madwar piet jew ftit aktar u allura jqumu flus mhux ħażin, hawn ħafna li jfittxuhom. Fortunatament da żmien hawn min qed jaħdem il-pasturi tat-tafal li dar jkollna nsejħulhom tas-solt għax qabel ma kienu jintużaw id-deċimali kienu jinbijaw solt. Din hija xi ħaġa tajba għax id-drawwa li jinħadmu l-pasturi forsi xi ftit raffi u mhux daqshekk elaborati għal xi żmien deret li kienet spiċċata għal kollox. Dun Edgar Vella nistgħu ngħidu li kien il-pjunier biex pajjiżna xerret l-imħabba lejn il-presepju tal-istil Naplitan. Dan huwa differenti mill-presepju tradizzjonali Malti bil-mitħna u s-sinja, imma hu bbażat fuq pasturi li bsin il-bisriek ta' drab u għaddejjin bil-ħajja mondana taħt ir-rovini ta' xi palazz jew kastell. Ma rridux ngħidu li f'Malta ma kinux jeżistu presepji Naplitani, imma f'dawn l-aħħar snin l-interess f'dawn it-tip ta' presepji żied ħafna. Minn xi snin law daħlet ukoll id-drawwa ta' xi rappreżentazzjoni tal-presepju ħajjin fejn tinsab xi biċċa biex ngħidu hekk xari jew xi razzett abbandunat u hemm issir rappreżentazzjoni ħajja tal-ġrajja ta' Betlem. Sakemm dawn jibqgħu iffukati fuq il-ġrajja tat-twelid u ma jkunux sors ta' kummerċ eżaġerat, dawn iservu ta' attrazzjoni sabiħa ħafna. Tajjeb jingħad li tradizzjonalment il-presepju kien jiżżejjem bin-narċis li kien jinqata' mill-widien u minn fuq is-sisien, xi ħaġa li ma' żmien saret illegali. Barra in-narċis
kien jiżżejn ukoll il-presepju bil-ġulbiena, bil-qamħ jew l-iskalora, drawwa li jidher li ħadniha mill-isqallin għax teżisti anke f'din il-gżira ġara tagħna. Tajjeb ngħidu li 50 sen ilu ħadd ma kien joħlom li jkunu importati l-fjuri bħalma jsir illum u lanqas kien għarfien kif jitkabbru l-fjuri fis-serer u għaldaqstant wieħed kien ikollu jinqedam bil-fjuri li jsir fl-istaġun. F'Diċembru kellek biss in-narċis u xi margeriti. In-narċis kien popolari għax fjura ċkejkna, sabiħa u tfewwaħ kull fejn tkun. Il-ponsjetta li llum tant hija popolari fi żmien il-miliet ma kienx teżisti sa 60 sen ilu. Eventwalment minn xi 10 snin law bdew jitħawlu l-qsari tal-ponsjetta li llum jinbijaw bil-mijiet. Barra minn hekk kienu jxellu l-presepju b'xi lumini, jiġifieri bid-dawl taż-żejt. U daw kienu jkunu mpoġġija, ikollok iż-żejt, u mbagħad ikollok il-ftila biċ-ċimblor isfel u din titpoġġa f'xi tazza taż-żejt ngħidula tazza żgħira kolorita. Forsi l-aktar tradizzjoni li nistgħu nsejħula Maltija hija l-purċissjoni tal-Bambin, organizzata mill-membri tas-Soċjetà tal-Mużew. Purċissjoni li bdija San George Preka fil-Ħamrun fl-1921 bl-iskop li jsaħħaħ l-aspett reliġjuż ta' din il-festa meta l-materjaliżmu kien diġà beda jolli rasu. Allura din il-purċissjoni din is-sena tagħlaq mit-sena. Interessanti li f'din il-purċissjoni jintużaw dawk li jissejħu skudi li jkunu f'forma ta' fanali tal-injam b'xi kliem imnaqqax ġo fihom biex imbagħad ġo fihom ikollok xema u dawn allura jiddawlu awtomatikament. Illum minflok bix-xema uħud jixgħaluhom bil-batterija. Dawn jagħtu dera tassew sabiħa u partikolari l-purċissjoni. F'Għawdex din it-tradizzjoni daħlet fi żmien il-gwerra, meta f'din il-gżira kien hemm matt kbir ta' refuġjati Maltin. F'xi nħawi fl-aħħar tal-purċissjoni issir ukoll il-pritka tat-tifel biex bekk dawn iż-żewġ tradizzjonijiet Maltin ingħaqdu flimkien. Bla dubju ta' xejn, wieħed ma jistax ma jsemmix l-innu Ninniela tibkix iżjed, li huwa l-innu tal-miliet l-aktar popolari fi gżiritna. Dan inkiteb minn Ġiżwita Patri Ndrix Kembri fl-1885 u oriġinarjament kien kiteb biex jitkanta mill-emigranti Maltin fl-Afrika ta' fuq. Iżda permezz tal-purċissjoni tal-Bambin u ta' funzjonijiet oħra, l-innu kiseb popolarità kbira fostna. Nitkellmu issa ftit dwar il-kartolini. Id-drawwa li jintbagħtu kartolini tal-miliet bdiet fl-Ingilterra meta ċertu Sir John Horsley pitter l-ewwel kartolina għal Sir Harry Cole li xtaq jibgħat ix-xewqat lil ħbiebu. Din il-kartolina kienet maqsuma fi 3 partijiet. Fin-nofs familja tiċċelebra l-miliet, fil-waqt li mat-truf nis-sinjuri jaqasmu l-karità. Għalkemm hu ħsieb tassew nisrani li jgħod ħafna l dan iż-żmien li waqt li wieħed jifraħ iferraħ lil ħaddieħor, madankollu m'għandux jaqsam xejn mal-ġraja ta' Betlem. Minħabba li f'dak iż-żmien Malta kienet taħt l-Ingliżi, allura d-drawwa tal-kartolini daħlet malajr f'pajjiżna. Minn xi snin law f'pajjiżna daħlet drawwa sabiħa li f'xi kartolini jiġu stampati xi kwadri b'tema tal-miliet li huma meqjuma fil-knejjes tagħna. Il-bolli. Drawwa oħra marbuta mal-miliet dik li kull sena joħroġ sett ta' bolli fl-okkażjoni tal-miliet. Għal xi snin dawn kienu jkollhom dik li kienet tissejjaħ sopra taxxa li meta kienet tinġabar kienet tingħata lil xi istituzzjoni tal-karità. U allura l-bolli tal-miliet ftit kienu jimxu għax kienu jkunu ogħla mill-bolol l-oħra. Madankollu ma' żmien din is-sopra taxxa tneħħiet u llum dawn il-bolli jiswew daqs bolol oħra. F'dawn il-bolli wieħed jara wkoll diversi kwadri li nsibu fil-knejjes tagħna u xi drabi wkoll xi partijiet
minn xi presepji. Issa tajjeb nitkellmu naqra dwar xi kwadri li nsibu tal-miliet f'pajjiżna. Nistgħu ngħidu li t-twelid ta' Kristu minn dejjem kien ta' ispirazzjoni artistika qawwija għal diversi artisti. Hemm min għamel presepji u hemm min pitter ġmil ta' kwadri. Hemm min għamel statwi li jirrappreżentaw dil-ġrajja u nistgħu ngħidu l-avventuri li seħħew f'dawk in-naħat ta' Betlem. Nistgħu ngħidu li dawn l-affarijiet kunu suġġetti preferuti ta' diversi artisti, mhux lanqas ta' dawk Maltin. F'Malta nsibu kwadri li juruna dan is-suġġett, uħud saru minn Maltin bħalna, waqt li oħrajn huma prodott ta' artisti barranin li kellhom ukoll xi wħud konnessjoni ma' pajjiżna. Fil-Mużew tal-Katedral fl-Imdina insibu kwadru interessanti li jmur lura sat-tieni nofs tas-seklu 16, juri l-adorazzjoni tal-Magi u jidher li ufru xogħol ta' Federico Zuccari. Fl-istess mużew insibu kollezzjoni ta' xogħlijiet ta' Albert Dürer li wkoll imorru lura għas-seklu 16. Fosthom insibu wħud konnessi mal-miliet bħal dawk li juruna l-Annunzjata, in-Natività u l-adorazzjoni tal-Magi. Antik ukoll huwa l-kwadru li nsibu fil-parroċċa tal-Arb. Fih barra li naraw il-Madonna bil-bambin, ġewwa ħoġora u brasu fuq imħadda jidher ukoll San Ġwan b'sebgħu fuq suftejh. Giuseppe d'Arena fis-seklu 17 tana żewġ kwadri laterali tal-koll li nsibu fil-Bażilika tal-Karmlu fil-Belt. Wieħed jirrappreżenta l-adorazzjoni tar-Rajja u l-ieħor l-adorazzjoni tal-Magi. Tal-istess epoka huwa l-kwadru tan-Natività fl-oratorju ta' San Ġuseff fil-Knisja ta' Ġisu r-Rabat. Tas-seklu 17 ukoll huwa l-kwadru tal-Madonna bil-bambin li nsibu fil-Mużew tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Fis-seklu ta' wara Enrico Arnaud pitter it-twelid tal-Messija u fih daħħal mara li jibsa l-biss sinjorili tal-epoka u flimkien ma' bina qed toffri xi tjur lill-bambin, kwadru li nsibuh fil-Knisja ta' Santa Teresa f'Bormla. Francesco Zara matul is-seklu 18 għamel diversi kwadri li fihom daħħal il-familja Mqazza, fosthom dawk li nsibu fil-Kolleġġjata ta' San Pawl fir-Rabat u li nsibu fil-parroċċja ta' Ħaltarxien. Tal-istess seklu wkoll il-kwadru tal-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju xorrokku buħaġar, dan jinsab fil-Knisja ta' Marija Annunzjata f'Ħalbalzan. Anke Stefano Erardi kontribwixxa lejn l-arti tal-miliet. Anna Xar għamel il-kwadru tal-adorazzjoni tal-Magi waqt li għal-parroċċja ta' Żurrieq tagħna x-xena tat-twelid. Il-kwadru tas-Sagra Familja flimkien ma' Sant'Anna u San Ġwakkin li nsibu f'Palazzo Ferreria l-Belt ukoll huwa attribwit lilu. Fil-Mużew tal-Katedral fl-Imdina ukoll insibu xi kwadri tan-Natività, fosthom wieħed tal-Madonna li qed tħares lejn Ġesu tarbija, attribwit lil Stefano Erardi. Artistiku ferm huwa l-kwadru ta' Orezzo Frezza li nsibu fil-Kollezzjoni Nazzjonali fil-Belt. Fih naraw xena mill-aktar movimentata fejn bħarra l-parti prinċipali li fiha tidher is-Sagra Familja naraw ukoll diversi rajja u nisa li flimkien ma' wliedhom jidhru resqi lejn Ġesu bir-rigali tagħhom. Fil-parti ta' fuq jidhru wkoll l-anġli jinċensaw il-Ġesu tarbija. Edward Caruana Dingley tana ġmil ta' kwadru tal-Madonna tħares lejn bina Ġesu u li jinsab fil-kollezzjoni tal-Mużew Nazzjonali. Fl-istess mużew insibu pittura oħra tal-Madonna bil-bambin flimkien ma' San Ġwan, xogħol Carlo Marratta. It-Taljan Filippo Venuti pitter twelid tal-parroċċja ta' Stella Maris ta' Slima u fil-kwadru urina wkoll xi rajja quddiem Ġesu tarbija. F'nofs is-seklu 19 Rafael Caruana tana kwadru sabiħ tal-adorazzjoni tal-Magi, insibuh fil-parroċċja ta' San Dominku l-Belt. Xogħol li barra li juri l-ħira tal-artist juri wkoll l-istil tal-epoka. Lejn l-aħħar tas-seklu 19, il-pittur Malti Giuseppe Calì pitter il-ġraja tal-miliet fil-koppla ta' Ħallija, pittura li ddur mal-iskutella kollha tal-koppla, iġifieri dik il-parti li tkun fuq it-twieqi.
Tal-istess perjodu u għamel 2 kwadrilaterali tal-kor għal parroċċa ta' Marija Annunzjata f'Ħaltarxien, wieħed juri l-adorazzjoni tal-Maġi u liħor il-ħarba lejn l-Eġittu. Fl-ewwel snin tas-seklu 20 Kali pitter il-lunetti tar-rotunda tal-Mosta. 4 minnhom għandhom konnessjoni mal-miliet. It-twelejt, l-adorazzjoni tal-Maġi, il-preżentazzjoni u l-ħarba lejn l-Eġittu. It-twelid, l-adorazzjoni u l-ħarba lejn l-Eġittu xogħol Kali nerġgħu narawhom fil-koppla tal-kappella tal-Kurċifiss fil-kolleġġata ta' Bormla. Fl-1906 Kali pitter kwadru ieħor tal-miliet, din id-darba għall-Knisja ta' Ħalluqa. Wieħed mill-ftit li ma ffirmax, iżda li fih għamel anke lil bintu qiegħda tħares lejn Ġesu fil-maxtura. Ibn Giuseppe Ramir għamel ukoll xi kwadri b'konnessjoni mal-miliet, fosthom l-adorazzjoni tar-Rajja għall parroċċja ta' San Pawnawfra f'Gufilbelt u s-Sagra Familja għall-oratorju tad-Dutrina tal-parroċċja ta' San Duminku fil-Belt ukoll. Tal-istess perjodu, jiġifieri ta' nofs is-seklu 20, huma ż-żewġ kwadri li nsibu fil-kresh tal-Ursolini f'Taslima li wkoll juruna din il-ġrajja singolari. Aktar tard fis-seklu 20, il-pittur Giuseppe Briffa għamel ix-xena tat-twelid għas-santwarju tal-Ħerba fil-Kirkara. Waqt li l-professur Envin Cremona tana der oriġinali ta' dan il-misteru fl-abside tal-parroċċja tal-Imsida, meta ppreżentanna lil Marija qed turina lil Ġesu bħala s-Salvatur tad-dinja. Tajjeb li nsemmu wkoll li Envin Cremona kien għamel ukoll il-kwadri biex ngħidu hekk ipprepara biex isiru l-kwadri mbagħad li hemm ukoll fil-santwarju tal-Madonna ta' Pinu ġewwa Għawdex. Dawn kienu biss ftit eżemplari ta' kwadri b'konnessjoni tal-miliet. Nisperaw li meta wieħed jara dawn l-opri jiftakar li dawn huma wirt li ħallewna missirijietna. Biex nagħlaq din it-taħdita, se nsemmi xi ħlewiet u xorb tradizzjonali assoċjat mal-miliet. Fl-antik il-miliet ma kienx ikun komplut mingħajr it-tin taċ-ċappa u li ġifieri it-tin imqaddet imxarrab bl-aniżett u bil-palat tal-weraq tar-rant. Barra minn dan ta' min isemmi il-qaq tal-qastanija. Tradizzjonalment dawn ma kinux jintlew bl-għasel imma bil-qastanija li hija taħlita li tinkludi l-għasel imma mhux biss għax għandha wkoll il-meraq tal-larinġ, xhur tal-mandolin, lumi u ħafna ingredjenti oħra. Għal-miliet dawk li kienu jkunu finanzjarjament batuti kienu jagħmlu wkoll li xkunvat li kienet tkun forma ta' aġina moqlija miżjuda bit-zokkor. U kultant xi ftit għasel ukoll. Ta' min isemmi li fi żmien il-miliet kienu jagħmlu il-biskuttini tar-raħal li kienu popolari ħafna f'diversi festi. Dawn kienu jsiru b'aġna partikolari li tinkludi l-bajt, l-imsimer tal-qronfol, il-ħlewwa u xi ħwawar oħra. Dawn ma kinux jiġu jiswew flus daqs il-biskuttini jew il-pastini tal-lews li llum tant saru popolari, imma dari ħafna nies ukoll jekk ma tantx kienu jiswew flus, rari kienu jduquhom. Xi nies kienu jagħmlu wkoll it-torti tal-marmurrat li kienu jinqdew b'xi frak tal-biskuttelli, ftit lews, xhur tal-larinġ u l-mandolin u frott imqaddet bħal konfettura u xi biċċiet ta' ċirasa. Din kienet torta li ma tiswix flus daqskemm wieħed kien jonfoq li kieku kellu jagħmel dik li llum insejħula it-torta tal-lews. Marbuta mal-miliet hija wkoll ix-xarba tal-imbuljuta magħmula mill-qastan imnixxef u molli b'diversi ħwawar u miżjud anke xi biċċiet tat-tuffieħ u affarijiet oħra. Xarba sħuna li spiss kienet isservi biex dak li jkun jikel biha lejliet il-miliet fil-għaxija.
F'pajjiżna ma kienx popolari dak li llum insejħulu il-mulled wine, imma ġeneralment min kellu ftit flus żejda kien jixtri xi naqra biex ngħidu hekk jieħu xi naqra whisky bil-misħun u forsi xi biċċa lummija, kienu jsejħulu punch. Naturalment drawwa li ħadna mill-Ingliżi. Tradizzjonalment kien jinxtorob ir-rożolin. Kien ikun xorb tal-ewn kannella b'dif ftit alkoħol li kien jissajjar għal sigħat twal fuq narbati. Kien ikun magħmul mill-vermut u jingħata toħma aktar ħelwa u konsistenza aktar qawwija, bl-għajnuna ta' diversi ħxejjex aromatiċi u qxur ta' ċitru. Nisperaw li b'din it-taħdita tajtkom ħiel tal-liturġija u anke xi tradizzjonijiet tal-miliet li għadna ngawduhom sa żminijietna. Il-miliet it-tajjeb. Min jixtieq jieħu sem fid-diskussjoni jista' jibgħat fiċ-ċett. Għandna l-ewwel kumment minn Rita Saliba li qaltilna mhux il-parroċċi kollha jagħmlu l-kwaranturi fi żmien il-miliet. Fit-tfulit il-imqabba dejjem niftakarhom wara lejt il-kbir. Ejwa min jagħmluhom anke qrib il-festa ta' Korpos, però hawn xi parroċċi kif għadna jagħmluhom fi żmien il-miliet. Okay, grazzi. Ma nafx hemm xi mistoqsijiet jew kummenti oħra minnaħa minn qed isegwina. Tistgħu tiktbu fiċ-ċett. Għandek kumment mingħand Marika Zammid, grazzi lilek ukoll u proset dan it-tarif jista' jkun ippubblikat jew imqassam. Jien fil-każ mbagħad ngħaddihulkom u tkun tistgħu. Iva, grazzi. U barra minn hekk anke din it-taħdita qed tkun irrekordjata biex nagħmluha wkoll fis-sit tradizzjoniorali.org u anke fuq YouTube u Facebook ovvjament ukoll fuq il-paġna. Nistennew xi kummenti oħra jew mistoqsijiet. Rita Saliba qaltlek ukoll grazzi ħafna tat-taħdita informattiva u interessanti proset. Nirringrazzjaw lil dawk li kienu li naqdu magħna x'in kellha nut li nagħmlu t-taħdita jekk ma jkollniex dawk li naqdu magħna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni. Ekku. Mela, Michael Degwara għalek grazzi għat-taħdita interessanti, dan l-aħħar smajt il-kelma ċomnata. Tintuża għal-mulled wine. Nafu xi ħaġa dwar minn fejn ġiet il-kelma u jekk fil-passat kienx tirreferi għal xi xarba oħra? M'għandix idea ta' dwarha din, ġifieri jista' jkun li setat kienet tirreferi forsi għall-imbit sħun għax kien hawn drawwa li forsi kien jissaħħan l-imbit, mhux bħala mulled wine kif nafu llum, però kien hawn drawwa li jissaħħan l-imbit forsi, imma m'għandix idea tagħha jien. Okay. Doris Zammid għalek grazzi ħafna, Vince, interessanti ferm u l-miliet it-tajb lilek. Kenna mistoqsija oħra, x'nafu fuq oġġessu ħelwa tarbija ta' Ġużi Mallija. Nafu meta nkitbet din? Eżatt, eżatt, meta nkitbet ma nafx. Però hija tradizzjonali ħafna Maltija, jiġifieri hija waħda mill-antiki, u kienet tintuża għan-novena. Għax infatti qiegħda oġġessu ħelwa tarbija ejja twilet ġewwa fija. Jiġifieri isa qed tistenna, għadek qed tistenna. Jiġifieri kienet marbuta essaċ man-novena tal-miliet. U hija waħda mill-aktar antiki, jiġifieri hekk ix antika daqs nira tibkix iżjed ma nafx blamment, jiġifieri. Però hija antika ħafna, jiġifieri fost l-anjiet tal-miliet hija waħda mill-aktar antiki. Mirjam Degwara wkoll tat ftit informazzjoni dwar il-kelma ċumnata li skonta kienet xarba ħelwa li kienet tingħata lill-arusa fir-rabta biex kliema dejjem ikun ħelu lejn l-arus tagħha. Jista' jkun għax dana x-xorb allura kien jintuża fil-festi. Jiġifieri ġeneralment la kien jintuża fit-tiġijiet ġieli kien jintuża wkoll fil-miliet wis probabbli u x'hekk bħalma kienu jintużaw dak li semmejna l-biskuttini
tal-raħal, ġieli kienu jgħidulhom biskuttin tal-Mammudija wkoll għax kienu qasmuhom fil-Mammudija. Jiġifieri dak iż-żmien kienu oġġetti ta' festi allura jista' jkun jintużaw f'diversi festi. Tajjeb. Ma nafx hemm xi mistoqsijiet oħra tal-aħħar. Jidher li m'hemmx iżjed mistoqsijiet. Nirringrazzjak ħafna Vincent. Nirringrazzja lilkom tal-istedina. Grazzi ta' din it-taħdita informattiva. Nuhu l-opportunità biex nirringrazzjaw koll il-koordinaturi ta' dan il-proġett, l-professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol, il-professur Manuel Mifsud u membri oħra li jgħinu, Giusy Gatt, Rita Saliba, Daniel Bezzina u Michael Degwara. Nirringrazzjaw koll il-fondi ta' riċerka tal-Università ta' Malta u l-Klab Kodba Maltin li kull darba qed jagħti 25 euro f'kodba lil kellima li jkollna għal dan il-proġett. Infakkarkom li taħdita li jmiss se tkun ta' Dr. Marco Gallia dwar it-terminoloġija tat-teatru se ssir nhar it-tnejn 17 ta' Jannar fis-6 ta' filgħaxija mill-Librerija tal-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta u anke permezz ta' Zoom u Facebook. Għal aktar tarif dwar l-attivitajiet tal-proġett tistgħu iżżuru s-sit tradizzjoniorali.org jew inkella is-sit malti.mt jew inkella l-paġna ta' Facebook it-Tradizzjoni Orali. Grazzi ħafna u l-lejl tajjeb.